Ir-Renju Unit qed jiċċelebra żwieġ tal-Prinċep Harry ma' Meghan Markle li sar kmieni s-sibt wara nofsinhar u li tmexxa bi stil differenti minn ta' ċerimonji simili tal-familja rjali minkejja li żamm ftit jew wisq ma' tradizzjoni. Il-koppja minn issa l-qudiem se tkun magħrufa bħala d-Duka u d-Dukessa ta' Sussex. Harry u Meghan qed jissimbolizzaw l-element ġdid u modern tal-familja rjali b'aċċenn għad-diversità. Għaċ-ċerimonja ta' żwieġ f'Windsor attendew ir-Reġina Elisabetta u membri oħra tal-familja rjali li kienu fost is-600 mistiedna. Preżenti kien hemm ukoll il-preżentatriċi Amerikana tat-talk shows Oprah Winfrey, l-attur George Clooney, l-ex-plejer tal-futbol David Beckham u martu Victoria u l-kantant u pjanista leġġendarju Sir Elton John. Meghan kellha jassistuha 10 bridesmaids u page boys waqt li l-libsa tat-tieġ tagħha kienet iddiżinjata minn Claire Waight Keller għad-dar tal-moda Franċiża Givenchy. Il-Prinċep Charles bħalma tħabbar qabel akkumpanja lil Markle lejn l-artar wara l-missier l-attriċi Thomas ma setax jattendi minħabba raġunijiet ta' saħħa. Ir-Reverendu David Conner, id-dekan ta' Windsor, mexxa s-servizz waqt li Michael Curry, l-isqof ewlieni tal-Knisja Episkopali li ġej minn Chicago fl-Istati Uniti, seraq l-attenzjoni ta' kulħadd b'diskors twil u impressjonanti u tkellem fost oħrajn dwar is-saħħa tal-imħabba bil-messaġġ qawwi tiegħu wkoll jitqies bħala kisra sinifikanti ta' tradizzjoni rjali. Elementi ieħor differenti waqt iċ-ċerimonja kienet il-mużika fejn Karen Gibson u The Kingdom Choir interpretaw il-kanzunetta klassika Stand By Me tal-mibki kantant tas-soul Benny King. Meta l-Prinċep u Meghan iffirmaw ir-reġistru żagħżugħ Sheku Kanye Mason interpreta siltiet ta' mużika klassika bil-vjolinċell, fejn kien akkumpanjat mill-mużiċisti tal-BBC National Orchestra of Wales, l-English Chamber Orchestra u l-Filharmonja. Intant instemet l-interpretazzjoni ta' Amen, This Little Light of Mine Will Core, waqt li l-Prinċep u l-Arusa kienu ħerġin mill-kappella. Wara s-servizz id-Duka u d-Dukessa ta' Sussex ivvjaġġaw bil-karozzella tur rotta f'Windsor fost l-applaws minn 20 ta' eluf ta' nies preżenti u kkalkulat li l-fuq minn 100,000 persuna żaru Windsor biex jattendu għall-avvenimenti rjali. Aktar tard fil-ġurnata, is-600 mistiedna fosthom membri tal-familja rjali, personalitajiet sportivi u oħrajn mid-dinja tat-televiżjoni u l-ispettaklu attendew riċeviment f'St. George's Hall li tmexxa mir-Reġina Elisabetta. Il-politiċi tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May ma kienx mistiedna żwieġ ta' Harry u Meghan peress li dan ma kienx avveniment statali. Iżda xi 1200 membru tal-pubbliku li ħafna minnhom huma magħrufa għal ħidma b'risq il-karità kienu mistiedna biex jidħlu fl-artijiet ta' Windsor għal waqt iċ-ċerimonja.